Għal-Partit Nazzjonalista l-employers huma importanti għaliex huma l-mutur tal-ekonomija ta' pajjiżna. Flaqa mal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li huwa jemmen f'soċjetà fejn l-ekonomija titkompli tikber u timxi l qudiem, tmexxija li tibni wkoll fuq il-fibra soċjali u l-impenn li kulħadd għandu lejn pajjiżna. Kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ppreżenta programm elettorali b'aktar minn 500 proposta li ħarsu wkoll l-obbligi li għandu kull wieħed waħda minnha. Bernard Grech fakka li l-proposta tal-iskema tal-apprentistat se tkun qed tgħin lil kull ħaddiem biex jimxu l qudiem. Il-President tal-MEA Joanne Bondini ppreżentat il fuq minn 170 proposta intenzjonati li jgħinu kemm lil min iħaddem kif ukoll il-ħaddiema, dan sabiex it-tnejn li huma jagħtu l-aħjar lis-soċjetà Maltija. Sostniet il-programm elettorali li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista huwa pass fid-direzzjoni tajba miftuħ għal iktar diskussjoni. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap Bernard Grech kien hemm il-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Ivan Castello.